Żgur li dan is-sajf mhuwiex wieħed pjaċevoli xejn għall-Beltin, hekk kif mod regolari qed jispiċċaw mingħajr dawl. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl wara li żviluppaw Hsarat fit-transformer f'waħda mis-substations fl-akwati tal-Belt Valletta, għat-tielet darba konsekuttiva l-Beltin reġgħu spiċċaw mingħajr dawl. Inna mingħajr dawl bil-10 ta' bil-lejl tal-bieraħ. Kważi nofs il-Belt kollha kienet mitfija. Kollox dab ġattowjaw l-affarijiet minn ġew friġ, ħasset tfal tat-tifla. Telgħu fl-erba' ta' frodi joqgħdu fuq il-bejt. Għandha tifla disability ma setax torqod, u jiena ma stajx norqod laqas għax għandi kanser. Il-bieraħ fil-għaxrija l-lejsħiħ kollu mqajmu. Rek nibża għax noqgħod naqra fil-baxx. U ma tistax tieħu tiftaħ tieqa biex tieħu nif, poplu sejja ndillek ma jġinix bil-lejl. Fis-stqarrija l-Malta qalet li dawn il-ħsarat kienu mistennija jdumu għal aktar minn 12 siegħa. Minbarra l-inkonvenjent li qed joħloq lir-residenti Beltin, il-qtugh tad-dawl qed jaffettwa b'mod negattiv ukoll lin-numru kbir ta' hwienet li jinsabu l-Belt. Ħafna tas-substation, għax inti tittala, inti għanni kollok xabadla. Ma tistax tajt minn diħel, jekk inti turi l-waħda u jitlu l-ebnej oħra, tittala bil-fors. Isek tqum hawnhekk u tajt ħaniftaħ għal xejn. Sa dan it-tant tal-ħabta ta' nofs il-lejl ukoll żviluppaw Hsarat fis-substation ta' reverse osmosis. Hsarat li waslu sabiex partijiet minn pajjiżna spiċċaw mingħajr provvista ta' ilma. L-Malta qalet li dawn il-ħsarat issewwew kmieni dalgħodu.